Infermier ta' 52 sena ġie liberat fuq akkużi ta' serq ta' flus minn pazjenta li kienet qiegħda tiġi rikoverata fl-istess sala li kien xogħol fiha l-infermier fl-isptar Mater Dei. Il-każ seħħ fil-lejl ta' bejn id-29 ta' Settembru u 30 ta' Settembru tas-sena li għaddiet. Allegatament il-pazjenta ta' 66 sena rat li l-imputat Antonio Grek joħroġ idejh mill-basket tagħha li kien jinsab ma' ġenb is-sodda kif kixfet il-purtiera. Iktar tard il-pazjenta qalet li allegatament sabet 60 euro nieqsa fil-waqt li qalet li l-imputat qalilha li jismu Richard, meta fil-fatt kien jismu Antonio. Madankollu fix-xhieda tagħha hija qalet li ma rax lil Grek bil-flus f'idejh. L-imputat xedt li l-mara kienet dejjem akkumpanjata mis-sieħeb tagħha li l-prosekuzzjoni naqset milli tellew jixed. Il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Claire Staffranġ Żamit qalet li x-xhieda kienet inkonsistenti għaldaqstant ħelset lill-imputat mill-akkużi miġġuba kontrih. Għall-imputat der l-avukat Dr. Ismail Bsajla. Fabio Ignazito ta' 32 sena ingħata l-libertà ikkundizzjonata wara l-instab li kellu l-kannabis fil-karozza. Il-każ imur lura f'Marzu tas-sena li għaddiet fi triq il-ħalel San Pawl il-Baħar, fejn il-pulizija waqfuh wara li ġibdulu l-attenzjoni li kellu l-fanal tal-karozza imkisser u nxtammet ir-riħa qawwija tal-kannabis. Fil-karozza nstab li kellu kontenitur tal-metall b'joints użati u basket tal-plastik b'sustanza suspettata ħadra li ammontaw il-valur ta' 2254 euro. Il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Doreen Clark sabitu ħati u tagħtu l-libertà ikkundizzjonata għal sentej u ġie ordnat iħallas is-somma ta' 324 euro.